illum tafuha bħali li qegħdin ngħixu f'soċjetà li tħobb tara grease biss. Ma tħobbx tikkritika, ma tħobbx tajja naċċettaw kulħadd. Dinja l-istil ġdid li pajjiżna adotta wkoll minn pajjiżi oħra. Meta kont tifel ġkejken ma konniex nirraġunaw hekk. Aħna tellawna li t-tajjeb huwa tajjeb il-ħażin huwa ħażin u għal tikkundannah, it-tajjeb għandek tagħmlu. U iva, jekk inti taqra l-iskrittura mill-ewwel tagħtik dik il-mentalità. Ma tdumx ma dik il-mentalità. L-iskrittura mingħajr ebda kompromess tikkundanna d-dnub u l-errur u l-isball u fl-istess ħin ukoll turina il-modja tajba u tgħidilna biex nimxu fiha. Qed ngħid hekk għaliex illum se nikkonsidra mistoqsija li forsi xi wħud ma li semgħuha jistgħu jiddarsu jew ma jgħidux biex biha. X'inhi d-differenza bejn l-Evanġeliċi u l-Kattoliċi? Li forsi m'għadux lant li nikkonsidraw dal-affarijiet, jena jekk irridu nkunu disċipli effettivi li nwasslu il-kelma illi mill-esperjenza nafu illi bidlitilna ħajjitna u il-relazzjoni għandna ma' Ġesu Kristu hija waħda ħajja u mhijiex xi ħolma. Għandna bżonn nkunu nafu. Avolja ħafna minna jekk mhux kollha kemm aħna trabbejna bħala Kattoliċi, ma forsi anke meta konna hekk ma tantx tajna każ verament x'suppost konna nemmnu dakinhar. U allura irrid nibda biex ngħid li hemm affarijiet komuni bejna l-Evanġeliċi u l-Kattoliċi. Tafu daqs li hemm punti li huma prattikament l-istess. Però b'mod kurjuż li huwa l-istess insibuh dak li ngħidulhom il-kredijiet ekumeniċi. 5 kredijiet li ġew formulati mill-antik fl-ewwel 5 sekli ġifieri, illi aħna u l-Kattoliċi inħadnuhom u nemmnuhom. Ġifieri meta l-Knisja Kattolika kienet għadha ma ħaditx il-karattru li għandha llum, tajjeb, aħna l-Evanġeliċi nistgħu naqraw dak il-kredijiet, il-kredu tal-Apostli, il-kredu Niċen, il-kredu Kostantinopolitan, il-kredu ta' Atanasju. Dal-kredijiet li tkellmu dwar Alla, it-Trinità u l-punti prinċipali tal-fidi tagħna, naqblu flimkien. Però ġifieri jekk aħna nsemmu Trinità, l-inkarnazzjoni, ġifieri li l-bent Alla sar bniedem bħalna mingħajr dnub, illi Kristu qed qajjem fiżikament mill-mewt mat-tielet jum nemmnu l-istess, illi Ġesu għad jerġa' jiġi fl-aħħar jum nemmnu wkoll l-istess, illi l-Bibja l-kelma Alla nemmnu wkoll l-istess. Hemm art komuni. Tantu hekk illi anke fi żminijietna saru xi sforzi bejn Evanġeliċi u Kattoliċi biex nippruvaw noqorbu aktar flimkien. Evangelicals and Catholics Together, waħda minnhom illi pruvaw isibu art komuni ħalli nifhmu aktar u noqorbu aktar flimkien mingħajr ma nkunu intimidati. Però il-riżultat ta' dawn l-isforzi kull darba aħna bil-Malti ngħidu jirriżulta bħala żejt fil-bażwa. Jiġifieri hemm sforz però mu qed tfejja jew mu qed tagħmel xejn. Ma tistax inti tqarref żewġ pożizzjonijiet flimkien meta qegħdin minnhom infushom jimbuttaw xulxin il-barra. Ġifieri ħanajda ċara, l-Knisja Kattolika għandha t-tajjeb tagħha. Għandha t-tajjeb tagħha fis-sens li tagħmel ħafna opri ta' karità u tibni skejjel u sptarijiet u tieħu ħsieb il-foqra fil-missjonijiet u hekk kollu kreddu tagħha u ningrazzjaw l-Alla li jkun hemm aktar ħidma ta' din it-tip. U wkoll il-Knisja Kattolika tieqaf b'ċerta kuraġġ fejn tidħol moralità. Jiġifieri tgħallem kif il-bniedem għandu jġibru bejn wieħed ieħor mhux f'kollox. Jiġifieri minix qiegħed hawnhekk biex bħalli kieku noħloq konfront.
il-konfront diġà qiegħed hemmhekk. U nkunu qegħdin neħbew wara subajna jekk nilagħbu ta' parsi ma jeżistix. Ġifieri meta Alla qajjem u nefaħ nifs ġdid fil-Knisja, dak li ħansejħu l-Riforma Protestanta tas-seklu 16. Qed ġejja tal-inqas minn 200 sena qabel, imma fl-aħħar mbagħad nies bħal Luteru, Calvinu u nies oħra illi sejħu lin-nies biex jerġgħu morru lura lejn ras il-għajn, lejn l-Iskrittura mqazza. Dik ir-riforma ma saħħitx b'kombinazzjoni u laqqas seħħet kapriċċjożament. Bħalli kieku ma kienx hemm bżonna, bħalli kien hemm xi ftit dettalji żgħar ta' indulġenza, l-indulġenza dakinhar l-lum speċi huma m'għadhomx moda. Le, il-kwistjonijiet hemmhekk kienu u hemmhekk għadhom. U hemmhekk għadhom. U allura jekk aħna rridu nkunu ta' bilħaq fidili lejn Sidna Ġesu, l-appell tiegħu huwa oħorġu minn ġo nofsa ja poplu tiegħi u titħaltux magħha biex ma tissieħbux fil-kastigi tagħha. Fil-Revelazzjoni 18 vers 4 mhux qed jgħid partikolarment dak nies Kattolika, ma qed jgħid Alla qed jgħidilna biex aħna nisseparaw ruħna minn dak kollu li ma jaqbilx mal-kelma tiegħu. L-istess ħaġa jgħid l-Apostlu Pawlu fit-tieni Korintin kapitlu 6 fejn jgħid la tintrabtux taħt madmat li mhux indaqs ma' dawk li ma jemnux. Għax x'tisħib, x'komunjoni hemm bejn il-ġustizzja u l-ħażen u liema għaqda hemm bejn id-dlam u d-dawl. Forsi qed tgħidu allura inti qed tgħid il-Knisja Kattolika hija dlam, u ħankomplu naraw x'inhuma d-differenzi. Imbagħad inħalli l-ġudizzju fidejkom. Il-punt l-aktar kruċjali li jfridna aħna l-Kattoliċi aħna l-Evanġeliċi mal-Kattoliċi, punt wieħed illi minnu joħorġu mbagħad id-differenzi l-oħra kollha. Bla dubju ta' xejn. Hija kif nistmaw l-Iskrittura mqazza. Kif ħanistmaw, kif nersqu lejha. Ta' bilħaq diġà għedtilkom illi l-Knisja Kattolika tgħid il-Bibbja hija l-kelma ta' Alla. Però mhux biss. Il-Knisja Kattolika mhux il-Bibbja biss hija l-kelma ta' Alla, hemm ukoll dik li aħna nafuha bħala il-tradizzjoni mqazza, li skont il-Konċil Vatikan it-Tieni u fil-Katekiżmu tistgħu tikkonfermaw faċilment, il-tradizzjoni mqazza għandha tkun milquha u aċċettata bl-istess reverenza u qima, kważi qed nikkwota, bl-istess reverenza u qima bħall-Iskrittura mqazza. Ġifieri hawnhekk qegħdin nissaraw ma' il-punt illi firridna storikament. Fil-bidu fl-ewwel sekli ma kienx hekk. Fl-ewwel sekli għalkemm awturi Kristjani kienu jitkellmu dwar it-tradizzjoni, kienu jifhmu illi iżommu it-tagħlim apostoliku illi ġie mxandar mill-bidu. Dak li kienu jifhmu, ġifieri ma kienx hemm żidiet ta' dottrini illi tfittex kemm tfittex fl-Iskrittura ma ssibhomx. U din il-problema, kruċjali problema maġġura il-problema li Ġesu meta der fostna u għallem lil-Lut, il-kwistjoni tiegħu mal-mexxejja reliġjużi Lut dakinhar kienet propjament illi huma mal-Iskrittura illi huma kienu jiftaħru li jemnuha, Ġesu qalhom intom tfittxu fl-Iskrittura x'taħsbu fija għandkom ħajta dejjem. L-Iskrittura tagħti xhieda tiegħi u intom ma tridux tiġu għandi. Ġew prattikament għalkemm kienu jgħidu l-Lut li jemnu l-Iskrittura, fir-realtà aktar kienu qegħdin żommu mat-Talmud u mal-Mixna u mal-Gemara dak it-tradizzjonijiet ruxmata ta' tradizzjonijiet li huma laqgħu bit-tradizzjoni minn ġenerazzjoni għall-oħra tantu hekk illi tant kellhom kmandamenti li vvintaw għalihom fushom il-kelma tal-Alla twarbet fil-ġemp. Ġesu fil-Vanġelu ta' Mattew, kapitlu 15, jgħidilhom għaliex intom tiksru l-kmandament tal-Alla minħabba t-tagħlim tagħkom. U din hija propjament l-iżball maġġuri tal-Knisja Kattolika illum u storikament. Għalfejn qed tiksru l-kmandament tal-Alla minħabba t-tagħlim tagħkom.
Ek ġibtu fix-xejn il-kmandament Alla minħabba t-tagħlim tagħkom. Għal xejn dal-poplu jagħtini qima għax qegħdin tagħlmu bħala dottrini il-preċetti tal-bnedmin. L-Knisja Kattolika għandha ħafna tradizzjonijiet illi huma milquha bħala antiki u jistgħu jkunu ħafna antiki, però ma tista' b'ebda mod tissapportihom jew tiddefendihom mill-Iskrittura mqazza. Talb lil qaddisin illi flok ma kif tajdina l-Iskrittura illi aħna nappellaw il-Alla u nersqu l-Alla bit-talb u t-tifhir u ringrazzjament tagħna, infittxu il-qaddisin. Talb il-qaddisin, venerazzjoni ta' Marija. Intom tafu li Marija aħna nżommuha bħala mudell għall-fidi tagħna u nħobbuha għax hija Ġesu u narfu l-privileġġ kbir, il-grazzja unika li Alla ta' biex ġi fid-dinja l-Messija tagħna, però li neżaltaw il-Marija npoġġuha ko-redentriċi u ko-medjatriċi ma' Ġesu u kważi għandha l-istess onur u tirċievi talb dak huwa żball qawwi. Rara għand is-saċerdot li fl-ewwel sekli mhux fl-ewwel żewġ sekli, ma għalmejn l-ewwel 7 sekli, ma kienx magħruf, ma kienx prattikat fil-Kristjaneżmu illi tmur għand Assis, l-Assisin fl-ewwel sekli ma kinux jeżistu, kien hemm presbiteri, kien hemm mexxejja fil-Knisja. Però tmur għand saċerdot biex hu imbagħad jaħfirlek f'isem Kristu, kienet xi ħaġa illi mhijiex magħrufa. It-twelid mill-ġdid bil-Magħmudija. Magħmudija iva il-Kristjan għandu jitgħammed imma li tabbina ġonġi flimkien it-twelid mill-ġdid mal-Magħmudija, ġifieri titgħammed biex it-twelid mill-ġdid, dik huwa wasbal serjissimu. It-transustanzazzjoni. Kelma tila tfisser li s-saċerdot meta jolli l-ostja u jgħid dan hu ġismi, l-ostja tinbidel letteralment u realment fil-ġisem id-dem ir-ruħ divinità ta' Sidna Ġesu Kristu. Ovvjament, wasbal enormi illi itellef ħafna mid-devozzjoni tagħna lejn Kristu li huwa fuq l-emenija tagħna. Ġesu li qal il-foqra dejjem għandkom magħkom imma lili mhux dejjem se jkollkom magħna. Mela kif tista' tgħid illi int tmur tagħmel żjara l Ġesu sagramentat? U wasbal għal darb'oħra ta' tradizzjoni umana. ċelibat tal-kleru, li l-kleru ma jiżżewwieġ, għal bħalli kieku żwieġ mhux tajjeb, bħalli kieku żwieġ mhux Alla ordnaħ u bierak il-bniedem bih mill-bidunet. Jekk xejn l-Apostlu Pawlu meta ta' lista ta' kwalifiki għal presbiteri, x'tip ta' irġiel għandhom ikunu li jmexxu l-knejjes, waħda mill-ewwel kwalifiki kien li għandu jkun raġel ta' mara waħda. Ma kif bliema awtorità tibdel għal kontrarju dak li qed jgħid Alla. U tesiġi u tikmanda illi il-mexxejja fil-Knisja m'għandhomx jiżżewġu. Hija xi ħaġa hija innovazzjoni moderna, aħna nafu min jaqra l-istorja tal-Knisja, illi anke fil-Knisja Kattolika is-saċerdoti tagħha f'dari kienu jiżżewġu. Dar kienu jiżżewġu. Is-saċerdozju bħala medjatur. L-idea li inti titmur għand saċerdot biex jitlob għalik biex jaħfillek dnubietek u mingħajru ma salvax. Infatti fil-teoloġija Kattolika, is-saċerdot huwa magħruf bħal alter Christus. Kristu ieħor. U li normalment il-Kattoliċi għandhom bżonnu sabiex ikun il-mezz ta' salvazzjoni tagħhom. Il-monastiċiżmu. Monastiċiżmu li tmur patri, soru, tinqata' mid-dinja sabiex tfittex livell ta' spiritwalità ola mill-issib fil-Kristjan komuni, wasbal seru wkoll għaliex hemmhekk għandek l-idea illi il-Kristjan illi jaħdem bħala mekkanik, bħala skrivan, bħala mara tad-dar, ma jistax ikun spiritwali biżżejjed. Irid jinqad le, Ġesu għalilna intom qegħdin fid-dinja, però m'intomx tad-dinja. Għal darb'oħra, tradizzjoni antika vera, mit-tieni it-tielet seklu, San Pakomju, San Antonio bdew dil-idea li jmorru fid-deżert biex jimmeditaw biex jitolbu. U bħalli kieku żwieġ huwa xi ħaġa
ta' neċessità ma prattikament ħażina. Kull darba dawn l-affarijiet b'ebda mod ma tista' tiddefendihom l-iskrittura mqazza. Hemm iżjed il-venerazzjoni ta' xbjat skolpiti li tagħmel statwa u tmur qudiema, tinżal kubtejn qudiema titlobha. Orrajt, m'intix qed titlob lilha, nifhem li qed tgħid li hekk, imma xorta waħda qiegħed tivvenera il-ġibs jew l-injam jew il-ġebel. Meta wieħed mill-kmandamenti jgħidlek illi la tagħmel ebda xbija minquxa taħwex fis-sema fl-art, jew taħt l-art la tmix qudiemhom u la tqimhomx. Bliema raġunament tista' tasab biex tgħid illi dak il-kmandament ma joċċalina. Illi aħna trabbejna mindu konna ċkejknin ma nafux bih dal-kmandament. Ma nafux bih. Mistur, moħbi mit-tarif ġenerali ta' kull Kattoliku. Mhux biss qiegħed toħloq xi ħaġa mhix fil-Bibja, li tmur kontra l-Bibja. Għar. Ir-relikwi, l-indulġenzi, ġifieri li qed tixtri b'xi mod is-salvazzjoni tiegħek, diżunur għal Kristu li tagħna l-salvazzjoni b'xejn. Dan affarijiet kollha meta tqishom. U allura meta mbagħad tgħid l-Iskrittura xi tgħid dwar anfisha? L-Iskrittura tgħid la żżid xejn ma' kliemu. La żżid xejn ma' kliemu li ma jċanfrikx u joħorġok ta' kittieb. Proverbji 30 vers 5 u 6. Pawlu kol jgħidilna li l-Iskrittura kollha ispirata minn Alla u tiswa t-tagħlim maċ-ċanfira twiddib biex ukoll tarriġna fejxien ġust biex id-bniedem talla jkun perfett, imrawwem għal kull emil tajjeb. Pawlu qed jgħidilna hawnhekk li l-Iskrittura hija suffiċenti, hija biżżejjed biex tiggwidana, biex tikkoreġina, u allura la darba għandna l-kelma talla bija rridu aħna nimxu qudiem fil-ħajja tagħna bħala dixxipli ta' Sidna Ġesu Kristu. Meta Luteru ħadem bla edu beda jgħallem in-nies illi relikwi u festi u proċessjonijiet u dal-affarijiet kollha huma invenzjonijiet tal-bnedmin. U beda jneħħihom, u beda prattikament jneħħihom. U wieħed ħabib tiegħu illi kien qed jissimpatizza max-xogħol tiegħu però ma kienx jaqbel miegħu, qalilhom jekk in-nies ħadd neħħilhom da kollu, ma ħajbqalhem xejn. Jekk qed neħħilhom da kollu, u Luteru wieġbu qallu jibqalhom il-Kristu. U dik hija differenza bejna l-Evanġeliċi u l-Kattoliċi. Aħna rridu illi ikollna devozzjoni u mħabba safja lejn Kristu bħala l-arusa tiegħu. U Pawlu f'dak l-istess kuntest jgħid li jekk jiġi xi ħadd jxandrilkom Vanġelu ieħor li intom ma lqajtux taħmluh. Għandna fina dik l-inklinazzjoni xi ħaġa li mhix il-verità nilqawha. It-twissijiet li tawna l-Apostlu Pawlu u l-Apostli l-oħra u Ġesu nnifsu. Illi humu profeti folozz, illi jgħalmu affarijiet minn żniedhom. Dak il-twissija seħħet u għandna bżonn aktar u aktar illum illi l-abjad ngħidulu abjad u l-iswed ngħidulu iswed. Kolossin 2 vers 3 jgħidilna illi fi Kristu Ġesu hemm moħbija t-teżori kollha tal-erf u tat-tarif. U allura li għandna bżonn bħala miġema ta' Kristu bħala dixxipli tiegħu huwa li narfu aħjar u li ssodisfana. Kwalunkwe ħaġa oħra, relikwi, indulġenzi, semmi li trid li mhix fl-Iskrittura iċċajparlek il-vista ta' Kristu. U flok ma jeħduk għandu ibeduk minnu. U għalhekk aħna il-protesta tagħna tibqa' llum il-ġurnata wkoll relevanti. Kolossin 3 vers 11 jgħidilna illi fil-Knisja ta' Kristu m'hemmx Grek jew Ludi, ċirkonċiżjoni jew bla ċirkonċiżjoni, barbaru, skitalsi. Kristu jilqana l-koll ġejjin mill-liema sfond, mill-liema kultura, mill-liema ġens ġejjin. Jilqana l-koll imma li jottu hawnhekk jgħidilna illi Kristu kollox u f'kollox. Kellna bżonn ħana wkoll bħala evanġeliċi
nifmu l-importanza ta' din id-dikjarazzjoni. L-Kristu huwa kollox. Kristu huwa kollox. U l-Iskrittura tagħti xhieda ta' Kristu. L-Iskrittura titkellem dwar Kristu. Għaliex aħna l-bnedmin midinbin ħati qudiem Alla huwa Ġesu Kristu illi għandna bżonn. Litra l-Lut ukoll kapitlu 12 vers ngħidilna ħarsu lejn Ġesu li huwa l-bidu t-tmiem tal-fidi tagħkom. Mhux nibdew Ġesu mbagħad niżvijaw u l-konċentrazzjoni ta' qalbna impoġġuha b'nadi oħra. Ġesu huwa l-bidu t-tmiem tal-fidi kollha tagħna. Kif għattilkom aħna nżommu mal-prinċipju sola skriptura, ġifieri dak li nemnuh għaliex narawh mgħallem fl-iskrittura u dak li mhux mgħallem fl-iskrittura nirreġettawh. Dik hija differenza bażika bejn l-Evanġeliċi u l-Kattoliċi. Nista' nieqaf hawnhekk prattikament. Imma ħantikom tliet differenzi oħra li joħorġu allura minn dan l-isbal kardinali. Il-kariga u l-awtorità tal-Papa. Fl-ewwel sekli, mhux mill-bidunet imma fis-seklu 3-4-5, ir-realtà kienet illi mexxejja ta' knejjes ta' bliet importantissimi bħalma kienu Ruma, Kostantinopli, Efessu, Ġerusalem, Lixandra, Kartaġni, kienu jissejħu Papa. Papa kelma Latina tfisser missier. Ġifieri fil-bidu dawn ġili kienu jissejħu nfushom patriarki. Papa kienet terminu komuni għal mexxejja importanti imxerda mal-Mediterran fejn il-Knisja kienet l-aktar popolari. Eventualment li ġara kien l-uniku wieħed ta' Ruma ġifieri fil-punent, fil-west, illi żamm dan it-titlu l-oħrajn imbagħad jsejħu patriarki. Ġifieri ara ma naħsbux u anke jekk tara l-istorja u tara fl-ewwel sekli, l-ewwel 5 sekli, l-ewwel 5 sekli pereżempju. Tajb għandna nistgħu nindu ċank kbir ta' x'ġara fil-Kristjaneżmu. Il-Knisja kienet dipendent fuq it-tagħlim tal-Papa għaxejn. Għaxejn. Din it-teorija li Ġesu ħatar il-Pietru u s-suċessuri tiegħu hija fittizja. Hija fittizja. Fl-ewwel sekli tal-Knisja ebda isqof ta' Ruma ma appella għal Mattew 16 fejn Ġesu jgħid il-Pietru, inti Pietru u fuq dil-blata sempre nkisar, bħala biex jiddefendi il-kariga tiegħu bħala mexxej universali tal-Knisja kollha. Il-fatti storiċi ma jaqblux mal-pożizzjoni moderna tal-Knisja Kattolika illi tikklejmja illi il-mexxej ewlieni tagħha huwa il-mexxej universali tal-Knisja kollha. Aħna nemmnu u bir-raġun illi Ġesu huwa il-ras u il-mexxej uniku tal-Knisja tiegħu. U stess jgħidilna issa kulħadd gwida jew għalliem fuq l-art il għaliex wieħed huwa l-għallim tagħkom, Kristu. U issa kulħadd missier il għaliex missier wieħed għandkom li hu fis-smawiet. Il-fatt illi di teorija li hemm bżonn ras viżibbli tal-Knisja wkoll hija diżunur għall-Ispiritu Santu meta Ġesu qalilna jiena ħanatikom paraklitu ieħor, avukat ieħor li jkun magħkom għal dejjem u jgħallimkom kollox u jfakkarkom dak kollu li jettilkom. Għalina l-Evanġeliċi l-Ispiritu Santu huwa l-għallim tagħna. Ok, mhix ħaġa awtomatika illi naqraw l-Iskrittura u bil-fors immedjatament se noħorġu bl-interpretazzjoni korretta tagħha. Nafu li hemm id-differenzi anke bejnietna bħala evanġeliċi, denominazzjoni differenti illi juru d-ġufija tagħna, il-fatt li aħna maħniex qegħdin nħduha bis-serjetà biżżejjed l-Iskrittura. Sabiex insibu dik l-unità tal-Ispirtu illi tant hija l-għaxqa ta' Sidna Ġesu Kristu. Però illi naħsbu li l-Knisja se tkun unita xa ħajkun hemm persuna viżibbli illi nistgħu nirċievu t-tagħlim minn għandha. It-tagħlim diġà qiegħed hawnhekk. U l-unità se niksbuha billi
il-kol kemm aħna b'impenn wieħed bl-umiltà nirċievu dak li hemm diġà miktub fil-kelma tagħna. Xi ħaġa wkoll li hija darras ħafna differenza enorm bejn il-Knisja Kattolika u l-Knisja Evanġelika rigward l-Evanġelju. It-triq tas-salvazzjoni, il-mistoqsija x'għandi nagħmel biex insalva? Tajjeb, aħna weġbuha differenti ħafna minn kif tweġibha l-Knisja Kattolika. Hija differenza enormi, L-Evanġelju. Aħna ngħidu li nsalvaw bi Kristu waħdu. Kristu li Alla provdilna bħala il-Salvatur uniku. L-uniku isem mod ħassema li bih nistgħu nkunu salvati. U nsalvaw bih permezz tal-fidi. U ċewa meta jiena naraf niddependi fuq u nħares lejh. U nistqarru bħala l-uniku feddej tiegħi. Li bil-mewt tiegħu waħdu fuq is-salib Ġesu għalali il-maħfra sieħa. Dik hija l-pożizzjoni evanġelika. Pawlu l-Apostolu jfissirilna tajjeb fejn jgħidilna fl-Efesin 2 vers 8 għax intom salvati bil-grazzja permezz tal-fidi u da mhux minnkom infuskom dinja qotja minn għand Alla mhux blopri biex ħadd ma jiftaħar għax aħna xogħol tiegħu maħluqin fi Kristu Ġesu għall-opri tajba li Alla ħejja ma qabel biex aħna nimxu jom. Ġif Pawlu qed jgħidilna mhux salvati bl-opri, imma salvati bi Kristu. Imma salvati sabiex nagħmlu l-opri. Il-pożizzjoni kattolika hija totalment differenti, hija taħwida, bir-rispett kollu. Hija taħwida. Hija jekk issaqsi lill-Knisja Kattolika x'għandi nagħmel biex insalva, tgħidlek hemmhekk fi Kristu ipparteċipa fis-sagramenti u għamel l-opri tajba. Hija taħlita ta' 3 elementi. Iva, l-Kristu għandek bżonnu, imma mingħajr is-sagramenti illi Ġesu huma jgħidu reħa jew kommetta fil-Knisja Kattolika biex tapplikhom għas-salvazzjoni tal-erwieħ, ma tistax issalva. Allura mingħajr il-magħmudija ma ssalvax. Mingħajr il-tqarbin ma ssalvax. Ġifieri dawn il-sistema sagramentali nsejħu aħna. Sistema sagramentali li inti għandek bżonn il-sagramenti biex issalva. Plus ukoll li tittamel l-opri tajba. Aqraw il-katekizmu tal-Knisja Kattolika illi kull darba jsemmi illi il-bniedem imbagħad iva hemm il-ħniena ta' Alla, iva l-fatt Ġesu mit fuq salib, imma l-bniedem jeħtieġ jimmerita l-grazzja mingħand Alla. U din hija l-kontradizzjoni. Din meta timmerita l-grazzja ma tafx inti tgħid. Qed tħallat iż-żejt mal-ilma, ma jistax xiġifieri timmerita. Il-grazzja hija favur mhux mistħaq. Alla juri mħabtu ma' nies ikkundannati, ma' nies ħatja, ma' nies li ġustament Alla għandu jikkastigahom fin-nar tal-infern. Ora kif nista' nimmerita il-grazzja t'Alla? Meta l-Apostolu Pawlu fir-Rumani 11 vers 5 jgħid illi ukoll f'dan iż-żmien hemm fdal magħżul bi grazzja. U jekk bi grazzja mhux iżjed bl-opri. Inkella l-grazzja, mhijiex aktar grazzja. Iżda jekk bl-opri mhux iżjed bi grazzja inkella l-opri mhumiex aktar opri. Il-kwistjoni hija din. Jew ħassalva mertu tiegħek, jew ħassalva mertu ta' Kristu. Li tipprova tagħmel parzjalment bi Kristu u parzjalment bil-ħila tiegħek, l-Iskrittura tikkundanna mill-bidunet. Jekk bi grazzja mhux bl-opri. Imma jekk bl-opri mhux bi grazzja. Ġifieri, rridu nifhmu jekk Kristu se jsalvani, kapaċi jsalvani waħdu. Lut kapitlu 1 vers 3 wara li bih nifsu ippurifikana minn dnubietna għad bil-qiegħda fuq l-eminija tal-Majestà fl-ora ta' smewiet. Bih nifsu naddafna minn dnubietna u waħdu. Il-mewta tal-Kalvarju kienet totalment suffiċenti sabiex aħna niksbu aċċettazzjoni u maħfra minn Alla. Il-vers li tallimna tal-aħħar għawek jidħol ukoll relevanti.
fejn Pawlu kien qiegħed ifakkar lil Pietru sieħbu u jgħidlu aħna li aħna Lut. U mhux midinbin il-ġentili, frattant aħna wkoll hemm minna f'Ġesu Kristu. Sabiex nkunu ġustifikati bil-fidi fi Kristu. U mhux bl-opri tal-liġi, għax bl-opri tal-liġi ħadd ma jkun ġustifikat. Ittra qawwija li tal-Galatin illi kapaċi jekk aħna nimmotivaw il-ħbiebna Kattoliċi biex jaqrawha. Kapaċi jiksbu d-dawl bija. Ittra qasira ħafna, imma kapaċi qawwija biex dak li jkun jara fejn ta' bilħaq il-libertà, fejn ta' bilħaq il-maħfra, fejn ta' bilħaq il-ġustifikazzjoni, u ċoj li Alla jiddikjarana ġusti bil-merti ta' Kristu. Il-problema ta' Knisja Kattolika hija li tħallat il-ġustifikazzjoni ma' santifikazzjoni. Ħanfehmkom. Ġustifikazzjoni meta Alla jiddikjarana ġusti u jaffrinna d-dubietna. Dik hija ħaġa ta' darba. Appena nemnu Alla jiġġustifikana, appena nemnu ġenwinament mill-qalb. Tajjeb, Alla jiġġustifikana. Dik il-ġustifikazzjoni tibqa' fi żmien għall-eternità. La tittieħed lura, la tinbidel, la tola, la tinżel xejn. Ja barka minn Alla. Issa minn dak l-istess mument, Alla isejħilna biex aħna nitqazzu għalih, nkunu santifikati għalih. Biex aħna ma nibqgħux fil-vizzijiet li konna qabel, imma nibdew nrabbu fina, nrawmu fina il-virtujiet li jogħġbu l-Alla, mħabba, slim, il-ferħ, il-razna fuq nafusna, l-umiltà, it-tjieba, il-fedeltà, dan l-affarijiet kollha. Dik hija santifikazzjoni li tibqa' matul ħajjitna kollha. Knisja Kattolika il-problema tagħha tajt illi insalvaw billi Alla ġustifikana u jissantifikana. U allura għalhekk hemm bżonn int li tgħix ħajja tajba, jekk ma tgħix ħajja tajba ma salvax. Aħna ngħidu il-Kristjan jiġi fil-maħfra u magħha wkoll il-grazzja. Il-grazzja sabiex iva ikollu il-motiv jara fir-raġuni sabiex u spontanjament kif mejjum mill-Ispiritu Santu jgħix ħajja tajba u jkun irid jgħix ħajja tajba. U jgħix ħajja tajba mhux għax jibża li jmur l-infern, imma għax jaf li sejr il-ġenna. Hemm differenza enormi. Knisja Kattolika tikkontradixxi dak li jgħid l-Apostlu Pawlu fil-littra lil Titu kapitlu 3 fejn jgħid illi issa deret it-tjieba u l-imħabba tal-Alla s-Salvatur tagħna lejn bniedem mhux bl-opri tajba li konna milna, imma skont il-ħnina tiegħu salvana bil-ħasil ta' twelid mill-ġdid u t-tiġdid tal-Ispiritu Santu. Li sawa fuqna bil-kontra b'Ġesu Kristu is-Salvatur tagħna. Biex wara li nkunu ġustifikati bil-grazzja tiegħu, sa Knisja Kattolika ta' ġustifikata bil-grazzja tiegħu u bl-opri tagħna, bil-grazzja tiegħu u bl-opri tagħna, tittat is-sem tiegħek tajjeb, insiru werrieta skont il-tama tal-ħajta tajjeb. Allora tgħidli ma l-opri fejn jitlu? Appuntu, Pawlu jkompli jgħid dinja kelma vera u fuq dal-ħwejġ li dak ħaqqa ta' spiss sabiex dawk li jemlu falla jieħdu ssieb jagħtu ruħhom għall-opri ġusti. Iġifieri dawk in-nies huma maħfura li huma diġà mill-qwejn fil-favur tal-Alla, li diġà huma ċittadini ta' smawiet, jeħtieġ iva jagħmlu l-opri tajba bħala riżultat tas-salvazzjoni. Siġra tajba m'għandekx għalfejn tikkmanda biex tagħmel il-frott tajjeb. Siġra tajba tagħmel frott tajjeb. Għax hi siġra tajba, min natura tagħha tagħmel frott tajjeb. U l-Kristjan illi sab fi Kristu il-maħfra, dak il-Kristjan ħassibu li huwa motivat sabiex iva jgħix għal glorja ta' Alla. L-aħħar differenza, nistgħu nkomplu sejri ma l-aħħar differenza illi se nsemmu illum. L-idea illi żviluppat matul iż-żmien illi wara din il-ħajja il-Kristjan jeħtieġ jagħmel perjodu ta' tisfija sabiex imbagħad ikun denju illi jidħol fil-preżenza immedjata tal-Alla. Eventwalment ingħatat l-isem tal-purgatorju li saret ukoll domma tal-fidi jekk Minister żball fil-Konċilju ta' Firenze fis-seklu 13. Qabel għalkemm il-Knisja Kattolika kienet tagħlem il-purgatorju, però ma kienitx
xi ħaġa fissa. Ma kienx ħaġa fissa li tittemmina bil-fors. Illum hija domma tal-fidi. Skont il-Catholic Encyclopedia, il-purgatorju huwa post jew kondizzjoni ta' kastik temporali għal dawk li wara li jitilqu minn dil-ħajja fil-grazzja tagħlla, għad mhumiex totalment ħielsa minn difetti venjali, jew għadhom ma ħallsux kompletament is-sodisfazzjon minħabba dnubietom. Ma skużi. Min ħallas is-sodisfazzjon minħabba d-nubiet tagħna? L-idea ta' purgatorju hija insolenti għal Salvatur maħbub tagħna. Hija insult, hija diżunur illi tajt Ġesu mit fuq is-salib, Ġesu xoxta, Ġesu qiegħed fuq l-eminija Alla jinterċidi għalina. Imma mbagħad tajt illi min jemmen fih ukoll għandu bżonn iħallas kompletament is-sodisfazzjon minħabba id-nubiet tiegħu. Ma min għamel is-sodisfazzjon? Kristu jew huwa s-Salvatur jew is-Salvat. Huwa s-Salvatur li jagħmel il-sodisfazzjon totali. L-Apostolu Pawlu infatti jgħid fil-Filippin kapitlu 1 jgħid illi jiena marsus bejn żewġ naħat għandi x-xewqa li nitlaq, ġifieri għandi x-xewqa li mmut u li nkun ma' Kristu li huwa wisq aħjar, intu naraw għalih l-idea li tmut ifisser riżultat immedjat li nkun ma' Kristu, li nkun fil-ġenna. Imma kajjem forsi xi ħadd jgħid imma Pawlu kien raġel qaddis, kien vera dedikat għal Alla, iva, bir-raġun jidħol immedjatament fil-preżenza tagħha. Imma ħanitu allura xi ħadd li huwa fuq l-estrem ieħor. Xi ħadd li għadda ħajtu kollha jisraq u jagħmel id-deni u jagħmel ħsar proxmu tiegħu. Ħallih mislub fl-aħħar nifsijiet ta' ħajtu. U Ġesu wara li dan stqar il-fidi tiegħu fih, jasid Ġesu ftakar fija meta tiġi fis-saltna tiegħek. Ġesu immedjatament qallu tassew ngħidlek illum stess tkun fil-ġenna miegħi. U allura fejn hija l-idea li dak il-ħallil rrid jagħmel xi perjodu ta' snin u min jaf kemm fil-purgatorju. Meta tħallat il-fantasija xi ħaġa fittizja, xi ħaġa li ivvintajta int, ma dak li hemm fl-Iskrittura, x'jiġri l-Iskrittura tagħtiha l-ġenb. U di l-problema. Il-Knisja Kattolika tajt li tagħmel fl-Iskrittura. Però fir-realtà l-Iskrittura kemm qed tmexxi u tiggwida lill-bniedem. Meta ngħidu li hemm purgatorju, qegħdin ngħidu allura illi l-awtur lil-Lut, kapitlu 10, vers 10. Bis-saħħa ta' dir-rieda aħna tqaddisna bl-offerta tal-ġisem ta' Ġesu Kristu darba għal dejjem. Diġà aħna qaddisin. Kull qassis wieqaf kuljum iservi joffri bosta drabi issa sakrifiċċji. Li ma jistgħu qatt ineħħu d-nubiet, iżda dal-bniedem wara li joffra sakrifiċċju wieħed għad-nubiet għal dejjem għad bil-qiegħda fuq l-emenija Alla. Minn fejn qed jistenna sa mill-edewa tiegħu jitqiegħdu b'mirfess taħt riġleħ. Għax b'offerta waħda għamel perfetti għal dejjem. Kif tista' tfissirha mod ieħor din? Għax qed jgħid li l-purgatorju huwa li dawk li għadhom mhumiex perfetti jeħtieġ imorru u jħallsu kompletament imbagħad jitlu fil-ġenna. Imma b'offerta waħda għamel perfetti għal dejjem dawk li huma mqazza. Jispiċċa biex jgħid fit-tnubietom u fiħtijietom jiena ma niftakarx aktar. U fejn hemm il-maħfra ta' dawn m'hemmx iżjed offerti għad-dnub. Ġesu mid-darba għal dejjem għax is-sakrifiċċju tiegħu kien effettiv u ta' bilħaq realment għal għandna l-maħfra hekk li għal Alla aħna dikjarati għad-disin. Jekk aħna nistennew biex personalment insir perfett qabel ma nidħol fil-ġenna billi nagħmel pattija ma mmur qatt il-ġenna. Ma Ġesu is-Salvatur infinit tagħna. B'mewta waħda, bit-pattija waħda kiseb għalih innifsu il-poplu li Alla tah. Imma Ġesu meta jaħfrinna kemm jaħfrinna għax hekk hemm il-venjali tad-difetti venjali li semmew hawnhekk li jeħtieġ nagħmel pattija għalihom. Kemm ħafrinna d-nubietna?
Kolossin 2 vers 13 jgħidilna Kolossin 2 13 lilkom li kontu mejtin fid-dnubiet Alla tagħkom il-ħajja flimkien ma' Kristu u ħafrilkom id-dnubiet kollha. Id-dnubiet kollha. Kbar, żgħar, moħbija, magħrufa tal-passat, tal-preżent, tal-futur. Tal-futur jekk huma d-dnubiet li qatt nagħmel disgrazzjatament huma wkoll id-dnubiet tiegħi. Alla ħafrhom kollha. Il-maħfra kompluta hija perfetta, miksuba minn Salvatur perfett. L-idea ta' purgatorju jettajt indirettament il Kristu ma kienx kapaċi waħdu illi jaffrinna d-dubietna. L-Apostol Pawlu għal kontrarju jgħid illi fl-ewwel Korintin 1 vers 30 illi Kristu sara lina il-ġustizzja tagħna, ir-righteousness tagħna, s-sewwa tagħna quddiem Alla Kristu. Il-fidwa tagħna, il-qdusija tagħna sabiex mi jiftaħar fil-mulej. Għadda kollu dal-għodu l-aħwa, mux jena minix bnidem ġallidi u nħobb islim. Pero fil-pozizjoni tijaj u anka intom għandkom id-dover illi l-sball nippontaw lejh u ngħidu dak huwa żball u jeħtieġ illi inti tabbanduna għax ikun ir-rofina tiegħek. Ġesu jgħid il-verità tagħmilkom ħelsin. U inutli illi intabtbu fuq spallejn ħaddieħor ngħidulhom komplu kif intom. Jekk Alla wera dil-grazzja partikolari magħna u sejħilna sabiex jgħaddilna l-verità u jagħtina dik l-imħabba l-verità, dik il-verità ma nistgħux nżommuha għalina infusna. U allura il-Kattoliċi iva nħobbuhom, nirrispettawhom, ħafna mill-qraba tiegħi u prattikament il-nies kollha niltaqa' magħhom b'xi mod jew ieħor jgħidu li huma Kattoliċi, rrid nirrelata tajjeb magħhom, irrid ngħix magħhom, inħobbhom ġenwinament u għandu wkoll kumpassjoni lehom. U nifhimhom għax jien kont bħalhom. Jien kont fl-istess sitwazzjoni tagħhom. U naf id-differenza. U naf xi tfisser il-libertà illi kisibli Ġesu Kristu. Li b'dik il-libertà jiena sa ngħix mingħajr sens taħtija, mingħajr intimidazzjoni li jien kollha ta' ħajti u nservi lil Alla bi-gratitudni, mhux bil-biża', bi-gratitudni, bil-ferħ. U allura dak li jiena irċivejt permezz tal-Evanġelju nixtieq li wkoll nagħtih il-ħaddieħor. Mhix kwistjoni li ħannoqogħdu nitajru jew ħannoqogħdu nippuntaw sebgħina lejn xulxin, hekk ma naslux. Bibja tafu daqsi kemm tgħidilna regolarment biex aħna nħobbu l-proxmu tagħna. Kattoliċi huma l-proxmu tagħna, Rumani 12 vers 14 jgħidilna birku l dawk li persegwitawkom birku u la tesħtux. La troddu l-ħaddeni għaddeni għamlu kwejx onestu qudiem il-bnedmin kollha. U jekk jista' jkun daqskemm jiġi minnkom għejxu fi ma' kulħadd. Din hija sejħa tagħna. Irrid li jiena nkun ħabib ma' kulħadd. Imma ma nistax inkun ħabib ma' kulħadd billi naħbil verità. Għamek inkun traditur u għamek inkun qattil fil-vera sens tal-kelma, inkun omiċida. Meta naf illi jiena għandi ir-rimedju, naf x'inhu r-rimedju għal problema bażika umana u ċoj kif ħanaħilsu mid-dnub u nibqa' dak ir-rimedju ma ngħidx illi huwa għad-dispożizzjoni ta' dawk kollha illi jafu li huma foqra fl-ispirtu, imberkin foqra fl-ispirtu, għax tagħhom jassatna ismawiet. Ġesu qed jgħidilna biex immorru u nxandu l-Vanġelu, il-kull maħluq. Ejja ma għodux nimlew rasna illi Alla huwa ħanin u Alla ċertament huwa ħanin. Però kif dejjem ngħidilkom, Alla huwa ħanin bil-metodu tiegħu. Mhux kif naħseb jien jew int jew ħadd ieħor. Il-metodu tagħna huwa illi tagħna ma frankajiex l-istess ibnu, imma ta' għalina il-koll. U allura kull minnu bil-għaġġ ħajġi għandu jixrob. Jekk xi ħadd għandu l-għaġġ ħajġi għandu jixrob. Min jemmen fija kif qalt l-Iskrittura, minn ġewwa fih joħorġu xmajjar tal-maħaj. Jiena nixtieq li pajjiżi, jew prattikament Kattoliku, illi jaraf ta' bilħaq
il-libertà, il-reliġjon mhix kwistjoni ta' superstizzjoni, mhix kwistjoni ta' ignoranza, mhix kwistjoni ta' tradizzjoni, mhix kwistjoni ta' xalar u reliġjożità u penitenzi u f'dil kultura din ngħixu. Però kemm hija ta' bħaq Kristjana mhijiex. Mhijiex u rridu mmorru bħal dejjem lura lejn ras il-għajn ad fontes. Lura lejn ras il-għajn sabiex hemmhekk narfu l-verità kif inhi inħadnuha u iva wkoll ngħadduha lil ħadd ieħor. Apostlu Pawlu jgħid jekk xi ħadd jiġi għandkom, jekk aranġlu mis-sema. Jiġi għandkom x'għandilkom vanġelu differenti minn dak li xandartilkom jien ħajkun misħut. Mhux qed jilgħab bil-kliem. Vanġelu jedem. Jekk il-vanġelu, in-nies ma jisimgħux u ma jemnux, m'hemmx tama għalihom. Alla ma jikdibx, Alla għalinna il-sitwazzjoni eżattament kif inhi. U Ġesu jgħid, jien huwa t-triq il-verità u l-ħajja, ħadd ma jiġi għand il-missier, ħlief permezz